Federico. Nispera nagħmel ilek tajba, Paul. Oh, yes, skużawni. Ermit maqtuħ min nies għal-pissiġar u l-olli immur sabiex naqla lajxin spiċċaw l-uliet jaħdmu fl-bliet l-aħħar bidwi f'wit il-għasel u jien jinslu f'wit il-għasel f'dawk il-ġranet sbieħ nisa l-passiġġati jiġu għal-mistrieħ raba stingat bis riservat għall-isniter u l-klib tal-kaċċaturs min il-gamin wara l-moħħrit naħdem fiskiet l-aħħar bidwi f'wit il-għasel u bħal-bebbux jew fjuri satar minn ġol-blat jinslu f'wit il-għasel jiġu nar taħat bħal-bebbux jew fjuri satar minn ġol-blat jinslu f'wit il-għasel jiġu nar taħat kien staġun xott kemm bata l-frott u għal-ħidmieti xi prezz dawn l-aħħar jiem kont ftit għajjin wara l-moħħrit naħdem fiskiet l-aħħar bidwi f'wit il-għasel u Bravo, Paul! Thank you so much, thank you.